Ftit iktar minn ġimgħa l-kap tal-Oppożizzjoni bidel il-pożizzjoni tiegħu minn kontra li tiżdied il-paga minima għal waħda favur. Dan wara li f'dissett tal-ġimgħa li għaddiet il-Prim Ministru ddikjara li wasal iż-żmien għal żieda fil-paga minima u li għandhom isiru diskussjonijiet mal-partijiet kollha. Fil-fatt il-Prim Ministru ħabbar li se jkun id-Deputat Prim Ministru li jmexxi dawn id-diskussjonijiet, dikjarazzjoni li waslet biex il-kap tal-Oppożizzjoni jagħmel U-turn fi ftit jiem. It-tnejn 24 ta' Ottubru Busuttil kien mistoqsi ċaru tont jaqbilx ma' żieda fil-paga minima. Dr. Busuttil, Nigel Mifsud minn Television Malta, ġajt għal darbohra semmejt fid-diskors tiegħek referejt għal rapport tal Caritas u semmejt diversi rakkonti li tqajt magħhom ta' persuni li qed ibatu biex ilaħqu mal-ħajja. Madana kollu għadek m'għamilx commitment dwar il-paga minima jekk din għandix tiżdied l-ewwel il-pożizzjoni tiegħek dwar il-paga minima u jekk hux lest li tintrabat minn issa li tolli l-paga minima skont kif rakkomandat mill-Caritas. Iżda meta mistoqsi f'dissett wara ġimgħa wara tħabbira tal-Prim Ministru Simon Busuttil ħareġ jgħidlek. Iva jew le taqbel il-paga minima nazzjonali tiżdied bi 3.5% għal 3 snin wara xulxin kif jirrakkomandaw l-Alleanza tas Soċjetà Ċivili. Iva naqbel. Il-Partit Laburista qal li r-reazzjoni ta' Simon Busuttil tikkonferma mhux biss l-inkonsistenzi tiegħu iżda anke li tkellem għal konvenjenza meta ma qajjimx liexu fid-diskors tiegħu tal-budget, kontrarju għal Prim Ministru li indirizza direttament. Għal darb'oħra toħroġ id-differenza ta' min jitkellem u min jaġixxi, ta' min jemmem konvinzjoni dwar xi ħaġa u min jitkellem għal konvenjenza għal il-Partit Laburista.